Negozji li s-sena li għaddiet tilfu l-Covid Wage Supplement wara li riżenjawlhom xi impjegati b'mod volontarju se jkunu qed jirċevuh b'mod retroattiv minn Ottubru li għadda. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern indirizzata mill-Ministru Miriam Dalli fejn fiha tħabbret skema ġdida tal-Covid Wage Supplement għas-sena 2021. Skema li sawret ukoll wara konsultazzjoni wiesa mal-imsieħba soċjali f'pajjiżna. Il-Ministru Dalli spjegat li fost bidliet oħra din l-iskema ġdida ser tkun waħda li tipprovdi l-wage supplements għall-ħaddiema ġodda li jkunu ġew impjegati wara li riżenjawlhom ħaddiema b'mod volontarju minn wara Mejju 2020. Ser nkunu qegħdin noffru il-wage supplement lin-negozji skont l-ammont ta' ħaddiema li kellhom fuq il-wage supplement f'Mejju tas-sena li għaddiet biex bekk naraw li verament inkunu qegħdin ninċentivawha. Minħatt jew il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Kert Farrugia spjega li taħt l-iskema ġdida dawk li meta kkomparat ma' bejn Marzu u Ottubru tal-2019 kellhom nuqqas fil-beħ ta' 55% jew aktar se jibqgħu jieħdu l-wage supplement kollu. Madankollu dawk li raw persentaġġ inqas ta' beħ se jkunu suġġetti għal tnaqqis fil-Covid wage supplement kemm għal ħaddiema full-time u anke dawk part-time. Dawk li soffrew tnaqqis ta' bejn 45% u 55%, il-wage supplement se jonqsulhom għal €640 għal ħaddiema full-time u €400 għal ħaddiema part-time. Dawk li soffrew tnaqqis ta' bejn 35% u 44%, il-wage supplement se jonqsulhom għal €480 għal ħaddiema full-time u €300 għal ħaddiema part-time. Negozji li raw tnaqqis ta' beħ bejn 25% u 34%, il-wage supplement se jonqsilhom għal €320 għal ħaddiema full-time u €200 għal ħaddiema part-time. Dan fil-waqt li dawk li naqsilhom il-beħ bejn 10% u 24% se jaraw tnaqqis fil-Covid wage supplement għal €160 għal ħaddiema full-time u €100 għal ħaddiema part-time. Dawk li matul din is-sena reġistraw telf ta' 9% jew inqas mhux ser jibqgħu eligibbli għal Covid wage supplement. Madankollu, il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise sostna li indikazzjonijiet juru li madwar 60% tal-kumpaniji u n-negozji se jaraw titjib jew jibqgħu jirċievu l-istess għajnuna. Se naraw li 40% ta' dawk li tiġew ma eligibbli li jkunu fuq wage supplement ħajaraw żieda fil-wage supplement tagħhom. Allura kienu qed jieħdu inqas jew ftit inqas minn dak li ħaqhom fil-verità. Se jkun hemm 20% oħra minn dawk li se jibqgħu fl-istess kategorija. Allura is-sistema kif kienet qed taħdem huma se jibqgħu fl-istess kategorija anke bil-bidla fil-wage supplement. Għal dawk in-negozji li huma eżenti mill-ħlas tal-VAT jew kellhom numru ta' VAT ġdid mhux se jkunu qed jaraw bidla għal mod ta' kif jieħdu l-wage supplement. Din l-iskema tkopri 3 xhur li ġejjin, jiġifieri sa tmiem Marzu li ġej. Intant il-Ministru Dalli spjegat li issa hekk kif wasalu bedejna tal-vaċċin għandhom jiġu esplorati strateġiji ġodda sabiex jiġu mejjuna aħjar in-negozji f'pajjiżna fi żmien li ġej. Ma l-stakeholders bilna wkoll li rridu naħdmu flimkien biex ikollna strateġija wara Marzu, meta dan il-wage supplement ikun għamel it-terminu tiegħu, fejn inkomplu ngħinu lil dawk il-kumpaniji li verament għandhom bżonn, imma fl-istess ħin ninċentivaw lil dawk il-kumpaniji li qegħdin mexjin il qudiem u li jistgħu jkomplu jikbru u joħolqu aktar impjiegi f'pajjiżna. Il-wage supplement emendat se jfisser investiment ta' madwar €40 miljun fix-xahar. Kumpaniji u negozji mhumiex mitluba jirreġistraw taħt din l-iskema ġdida hekk kif il-Malt Enterprise se tuża l-applikazzjoni oriġinali li ġiet sottomessa.